Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal This is the new Sciator Rona. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Reġa sebaħ jum ieħorin qiegħed hawnhekk fis-Sqallija lestu preparat għal mawra oħra ta' Knockabout Sicilia. Illum il-mawra ser toħodna f'villaġġ li huwa meqjus wirt dinji tal-UNESCO. Villaġġ li huwa magħruf għall-istorja Griega tiegħu u għall-arkitettura barokka. Tajb li ngħidu wkoll li dan il-villaġġ li ħanżuru llum għandu t-titlu ta' wieħed mill-borgi più belli d'Italja. Illum ħammorru Palazzuolo Acrede. Mill-Porta Pozzallo qbatti triq tiegħi lejn ir-raħal fuq għolja ta' Palazzuolo Acrede. Sensu lejn il-provinċja ta' Sirakuża u triq tiegħi hija twila madwar 60 minuta. Ir-rotta minn Pozzallo għal Palazzuolo Acrede għandu minn kollox. It-toroq imdawrin jadduni minn żoni rurali, fost siġar ta' żebbuġ u għeliqi mill-isbaħ. Kull dawra turi veduta mill-isbaħ tal-kampanja Siċiljana. Din ir-rotta hija sija ta' maġija pura fi Sqallija. Xenarju, klima sabiħa u arja friska. Wasalt Palazzuolo Acrede. Is-sewqan hawnhekk kien mill-iktar pjaċevoli, sija sewqan li laqqas biss rajta għaddejja. Dan il-borgo tul is-sekli gawda minn ismijiet differenti. Fl-era Griega kien jissejjaħ Akraj, ġej mill-kelma akra li tfisser fuq. Eventwalment ir-Rumani kienu laqmuh Akre, l-Arab Balazul, imbagħad in-Normanni sejħulu Palatium li jfisser palazz biex eventwalment imbagħad fis-seklu 19 fil-bidu tas-seklu 19 ħalli isem li għadu jgawdi sal-lum il-ġurnata, Palazzuolo Acrede. Dan il-borgo huwa wirt dinji tal-UNESCO u joffri arkitettura barokka mill-isbaħ. Fost l-aktar siti notevoli ta' arkitettura barokka, fil-pjazza insibu il-Bażilika ta' San Pawl. Palazzuolo Acrede issib ukoll sit majestus, teatru Grek, li l-istorja tiegħu toħodna lura 3 sekli qabel Kristu. Għax dan ir-raħal ġie mwaqqaf mill-Griegi antiki u hawnhekk issib tinqix uniku fil-blat. F'dan ir-raħal meqjus ġawra moħbija fi Sqallija tista' tesperjenza ikel lokali delizzjuż, festi vibranti u l-istorja affaxxinanti li taqqa' dan ir-raħal mal-mitoloġija Griega ta' Proserpina. Fil-qalba ta' Palazzuolo Acrede issib il-Bażilika di San Paolo. Bażilika b'arkitettura barokka mill-isbaħ li żgur tieqaf qudiema u tammira. Din il-Bażilika mbniet fis-seklu 18 u tfakkarna fil-kapaċitajiet u l-ħila tal-bennejja u artiġġana Siċiljani tas-seklu 18. Il-faċċata tal-Bażilika hija mżejna bi skultura fil-ġebel mill-isbaħ. Dekorazzjonijiet elaborati li jirriflettu l-kapaċitajiet tal-arkitetturi u l-artiġġana Siċiljani fl-era barokka. Min ġewwa il-Bażilika hija mżejna b'affreski majestużi u xogħol rik tal-injam. Kull wieħed jirrappreżenta storja ta' twemmin u arti. Il-Bażilika hija dedikata lil San Pawl. Fil-fatt, l-affreski jiddeskrivu xeni mill-ħajja ta' dan il-qaddis. Opri tal-arti li jkomplu juru il-ħiliet u l-kapaċitajiet straordinarji tal-artisti Siċiljani tal-passat. Il-Bażilika di San Paolo mhijiex biss il-binja tal-Knisja, però hija punt ta' riferiment għal komunità lokali. Il-parruċċana jingħaqdu sabiex matul is-sena jtellaw numru ta' attivitajiet. Bl-iktar prominenti ikunu ċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa ta' San Pawl.
F'Palazzuolo Acreide, il-Festa ta' San Pawl tiġi ċelebrata darbtejn fis-sena, f'Jannar u f'Ġunju. Fil-25 ta' Jannar iċ-ċelebrazzjonijiet huma iktar iffukati fil-forma ta' funzjonijiet reliġjużi, għalkemm meta t-temp jippermetti, l-istatwa xorta tinħareġ għal purċissjoni tul it-toroq ta' Palazzuolo Acreide. Fis-sajf, il-Festa ta' San Pawl tiġi ċelebrata ta' kull sena eżattament fid-29 ta' Ġunju. L-aktar mument antiċipat tal-festa sajfija kemm għan-nies lokali u anke għall-viżitaturi huwa l-ħruġ spettakolari tal-istatwa ta' San Pawl mill-Knisja. In-nies tal-lokal jirreferu għal dan l-avveniment bħala xxita, li letteralment tfisser ħruġ. Il-vara ta' San Pawl tinħareġ mill-bib prinċipali tal-Bażilika fost ħafna kant, ajjat, karti, lob tan-nar u duħħan ikkulurit. Kemm jekk inti entużjast tal-istorja, tħobb l-arti jew inkella dejjem tfittex il-briju jew sempliċement qiegħed tfittex paċi spiritwali, il-Bażilika di San Paolo żgur li tot għalik. Issa ħankompli nagħmel naqra dawra bil-mixi passiġġata ħelwa f'Palazzuolo Acreide. Tlaqna. Mill-Bażilika di San Paolo qabad mixja ħelwa għal Pjazza del Popolo. Nimxi u neqpa' affaxxinat bit-toroq u l-bini ta' Palazzuolo Acreide. Toroq mill-iktar grazzjużi, bil-pavimentar tal-ġebel li joffru awtentiċità Siċiljana. Pjazza del Popolo hija l-pjazza prinċipali ta' dan ir-raħal. Il-post fejn in-nies tal-lokal jiltaqgħu biex jissoċjalizzaw. L-atmosfera hija vibranti. Pjazza imdawra b'arkitettura sabiħa u numru ta' kafeteriji u ristoranti li jistiednu kemm in-nies tal-lokal u l-viżitaturi għal waqfa biex jammiraw u jgawdu il-bellezza ta' dan ir-raħal affaxxinanti. Knockabout jirringrazzja lil Light over the seas with fear to ferries. Qiegħed Pjazza del Popolo l-qalba ta' Palazzuolo Acreide. Meta tkun f'din il-pjazza tkun letteralment imdawwar b'arkitettura mill-isbaħ, m'għandna bl-arkitettura barokka. Il-Knisja ta' San Sebastiano f'Palazzuolo Acreide hija kapolavur arkitettoniku barokk. Il-faċċata grandjuża ta' din il-Knisja tiddomina Pjazza del Popolo, imżejna bi skulturi elaborati, kolonni u kampnar majestus. La Chiesa di San Sebastiano imbniet fil-bidu tas-seklu 18 bħala parti mir-rikostruzzjoni wara t-terremot tal-1693. L-iskulturi dettaljati tal-qaddisin u l-anġli fuq il-faċċata flimkien mad-disin simmetriku huma xhieda tad-dedikazzjoni u s-sena tal-poplu Siċiljan tas-seklu 18. Il-preżenza imponenti ta' din il-Knisja hija waqfa obbligatorja għal kull min iżur Palazzuolo Acreide, waqfa biex tammira u tapprezza l-istorja u l-arkitettura. Il-bini tal-Muniċipju hawnhekk fi Pjazza del Popolo huwa eżempju mill-isbaħ ta' arkitettura neoklassika. Il-faċċata imponenti tiegħu hija karatterizzata minn linji definiti, disin simmetriku u arkitravi grandjużi. Il-proporzjonijiet armonjużi tal-bini u d-dera majestuża tiegħu jirriflettu l-importanza ċivika ta' dan il-bini għar-raħal ta' Palazzuolo Acreide. Mibni fis-seklu 19, il-palazz għandu serje ta' twieqi għoljin u galleriji dekorattivi li jagħtu ħiel tal-evoluzzjoni arkitettonika ta' dan ir-raħal. Palazzo Judica f'Palazzuolo Acreide huwa eżempju mill-isbaħ ta' arkitettura barokka. Juri il-glorja tas-seklu 18. Il-faċċata ta' dan il-palazz hija impressjonanti, imżejna b'galleriji b'disin elaborati u skultura fil-ġebel.
Il-proporzjonijiet eleganti tal-bini u d-disin majestus juri l-ġid u l-prestiġju tal-familja nobli Judica. Dan il-palazz storiku bl-impożizzjoni tiegħu jikkontribwixxi għall-isplendur arkitettoniku ta' Palazzuolo Acrede. Meta tkun qiegħed fit-Teatro Greco bi ftit immaġinazzjoni kważi tista' tisma' l-eku tal-prestazzjonijiet tal-antik. Palazzuolo Acrede issib salsiċċa li hi differenti minn kwalunkwe salsiċċa oħra. Waqt il-ġranet tal-Karnival, ovvjament il-karri allegoriċi u l-parati fit-toroq ikunu mill-iktar mistennija, però jwassal ukoll ħafna mużika, tradizzjonijiet, ikel tradizzjonali u fuq kollox ammont kbir ta' konfetti. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Site Arona at Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Site Arona At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Wasalt Palazzuolo Acrede. Is-sewqan hawnhekk kien mill-iktar pjaċevoli, sija sewqan li laqqas biss rajta għaddejja. F'dan ir-raħal meqjus ġawra moħbija fi Sqallija tista' tesperjenza ikel lokali delizzjuż, festi vibranti u l-istorja affaxxinanti li taqqa' dan ir-raħal mal-mitoloġija Griega ta' Proserpina. Il-Bażilika di San Paolo mhijiex biss il-binja tal-Knisja, però hija punt ta' referiment għal komunità lokali. Il-parruċċana jingħaqdu sabiex matul is-sena jtellaw numru ta' attivitajiet. Bl-iktar prominenti ikunu ċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa ta' San Paolo. Palazzo Judica f'Palazzuolo Acrede huwa eżempju mill-isbaħ ta' arkitettura barokka. Juri il-glorja tas-seklu 18. Moħbi fil-qalba ta' Sqallija, it-Teatro Greco ta' Palazzuolo Acrede joħodna lura fi żmien. Dan it-Teatru Grik antik mibni fit-3 seklu qabel Kristu mhux biss ifakkarna fiċ-ċiviltajiet tal-passat, imma huwa ġawra kulturali fejn l-istorja u n-natura jingħaqdu perfettament. Meta tkun qiegħed fit-Teatro Greco bi ftit immaġinazzjoni kważi tista' tisma' l-eku tal-prestazzjonijiet tal-antik. Immaġinak bil-qiegħda f'xi waħda minn dawk il-fillieri hemmhekk issegwi xi traġedja jew kummedja bl-isfond tal-għoljiet Siċiljani. Dan kien il-mod ta' divertiment fl-era Griega u l-Griegi kienu kapaċi immens sabiex itellaw spettaklu. Jekk pereżempju nieħdu dan it-teatru ġie mibni b'akustiċi perfetti, sabiex kull min qiegħed isegwi spettaklu fl-era Griega bla teknoloġija, bla microphones, kienu jisimgħu anke sal-inqas ħoss mill-aħħar fil-lira. Mibni matul ir-Renju Grik ta' Sqallija, it-Teatro Greco serva bħala post kulturali u politiku vitali, bi spazju għal madwar 3000 spettatur. Kien iċ-ċentru tal-belt antika ta' Akraj, l-isem antik ta' Palazzuolo Acrede.
Fatt interessanti dwar dan it-teatru, il-Griegi mużawx dan it-teatru biss għal traġedji jew kummedji, però użawh ukoll għal laqat ċiviċi, dibattiti politiċi, kif ukoll avvenimenti reliġjużi. Fatt interessanti ieħor ukoll dwar il-Griegi huwa li dejjem kienu jażlu li jibnu t-teatri tagħhom f'postijiet għoljin fejn ir-riħ naturali żiffa dejjem tkun taqbel. Dan sabiex l-ispettaturi waqt li jkunu qegħdin isegwu spettaklu ma jħossux sħana u dejjem igawdu żiffa. Għalkemm ma' żmien parzjalment indifen, it-teatru għadu jippreserva l-eru ellenistiċi tiegħu b'taħlita unika ta' influenzi Griegi u Rumani. Inkredibilment, in-nies tal-lokal irriservaw il-funzjoni oriġinali tiegħu. Illum, it-Teatru Grego jospita prestazzjonijiet moderni, jaqqat lill-udjenzi tal-lum mal-passat antik tiegħu. Allura kemm jekk tħobb l-istorja jew jaffaxxinak it-teatru, Teatru Greko żgur li xi darba għandek iżżuru. Għax dan il-post mhuwiex sempliċement monument, però huwa sit affaxxinanti li eluf kbar ta' snin ilu qabel Kristu kien jaqqat is-Siċiljani kienu jinġabru hawnhekk u llum għadu jagħmel l-istess ħaġa. Palazzuolo Acrede issib salsiċċa li hi differenti minn kwalunkwe salsiċċa oħra. Patrimonju lokali, patrimonju ta' storja li tmur lura sekli sħaħ. Dawn ħbib tiegħi huma s-salsiċċa tradizzjonali ta' Palazzuolo Acrede. U n-nies tal-lokal huma vera kburin b'din is-salsiċċa u għandhom għalfejn għax mhijiex salsiċċa ordinarja, però il-mod kif tiġi preparata hemm ġejja lura minn mijiet ta' snin ilu. Sabiex jiġi preparat din is-salsiċċa tradizzjonali ta' Palazzuolo Acrede jintuża l-ifjen laħam tal-majjal, jintuża wkoll wawar aromatiċi li jinsabu biss f'din iż-żona ta' hawnhekk kif ukoll jitħalla sabiex jinxef kif ukoll jitqaddet għal ammont ta' ġranet u żmien. Din is-salsiċċa tiġi preparata b'teknika tradizzjonali antika, moddija minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ilha tinħadem bl-istess mod għal aktar minn 400 sena. Fis-16 seklu, meta l-bdiewa lokali kellhom bżonn jippreservaw il-laħam mingħajr it-teknoloġija tal-lum, skoprow ħwawar aromatiċi li jikbru f'din iż-żona biss u ħolqu salsiċċa li setet tiġi preservata għal tul ta' żmien meta ma kinux jeżistu il-friġis li għandna llum. Fatt interessanti dwar in-nies ta' Palazzuolo Acrede, fost oħrajn il-ġenerazzjonijiet iktar antiki jemmnu li t-toma distintiva ta' din is-salsiċċa hija wkoll kontribut tal-arja u tal-altitudni tal-belt. Minħabba li ovvjament il-belt tinsab mibnija fuq għolja, l-arja hija differenti minn ibliet oħra li huma iktar kostali u għalhekk il-mod ta' kif jitnixxef b'mod naturali din is-salsiċċa kienet tagħti kontribut ewlieni għal din is-salsiċċa tradizzjonali ta' Palazzuolo Acrede. Palazzuolo Acrede għandu l-fama li minn villaġġ mill-iktar tranquill jitrasforma ruħu f'ċelebrazzjonijiet kbar, spettakolari ta' briju għal numru ta' avvenimenti matul is-sena. Fost l-iktar rinomati mas-qallija kollha hemm il-festi ta' San Paolo f'Ġunju mbagħad il-festi ta' San Bastian f'Awwissu. Dawn joffru spettaklu u briju mill-aqwa. Però il-Karnival ta' Palazzuolo Acrede joffri wkoll esperjenza unika. Il-Karnival ta' Palazzuolo Acrede huwa ċelebrazzjoni li tibdel dan ir-raħal kwiet Siċiljan f'taħlita ta' kuluri, mużika u ferħa. Dan mhux sempliċiment xi karnival ordinarju, imma tradizzjoni ta' sekli, b'xi tomiet kurjużi u uniċi. Il-komunità ta' Palazzuolo Acrede tkun qed tistenna l-ġranet tal-Karnival bil-ħerqa u l-Karnival hawnhekk f'dan il-villaġġ għandu eruq lura fl-istorja. Fil-fatt joħodna lura il-bidu tiegħu fil-ġranet tas-seklu 16. Waqt il-ġranet tal-Karnival, ovvjament il-karri allegoriċi u l-parati fit-toroq ikunu mill-iktar mistennija, però jwassal ukoll ħafna mużika, tradizzjonijiet, ikel tradizzjonali u fuq kollox ammont kbir ta' konfetti. Wieħed mill-elementi ewlenin tal-Karnival ta' Palazzuolo Acrede huma l-karrijiet allegoriċi. Karrijiet enormi,
u diżinjati b'dettall, maħduma bl-akbar talenti mill-maestri tal-kartapesta. Dawn mhumiex biżbieħ biex tħares lehom, però jirrakkuntaw ukoll stejjer, ħafna drabi suġġetti politiċi, ċelebritajiet u avvenimenti lokali. Il-karri allegoriċi ta' Palazzuolo Acreide jitqablu ma' satira Siċiljani timxi fuq ir-roti. Knockabout jirringrazzja lil Sight over the seas with Virtu Ferries. Palazzuolo Acreide, viċin Pjazza del Popolo, ssib numru ta' pistiċċeriji tradizzjonali li huma meqjusa ġenna tal-art tal dawk li jħobbu l-ħelu. Hawnhekk it-tradizzjoni tiltaqa' mal-innovazzjoni f'kull biċċa ħelu li tara u dduq. Fil-bidu ta' snin 70 żewġ familji, il-familja Piruccio u l-familja Calatto, ingħaqdu flimkien sabiex ir-riċetti tal-ħelu li l-familji kienu ilhom jirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra iwasluhom lill-komunità ta' Palazzuolo Acreide u lill-viżitaturi. Fost l-iktar ħelu tradizzjonali Siċiljan rinomat insibu l-kannoli Siċiljani. Oriġinarjament kienu jiġu preparati biss fi żmien il-Karnival, però llum il-ġurnata jitgawdew u jittieklu tul is-sena kollha. Għalina l-Maltin l-ebda żjara fi Sqallija ma tkun kompluta jekk almenu m'għanduqux darba kannolo Siċiljano alla ricotta. Il-mawra tiegħi f'Palazzuolo Acreide laqta fil-veru sens tal-kelma b'toma tajba. Palazzuolo Acreide niddeskrivih bħala teżor ta' storja u arkitettura. Ġawra moħbija li qed jistennik biex tiskoprih. Ħanselmilkom u niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Saħħa. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal This is the new site around At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement.